Is-16 ta' Jannar se tibqa' ġurnata li l-MP Laburista Alexa Saliba ma tant se jinsa malajr u dan mhux b'mod pożittiv. Hekk kif sar magħruf li Steve Lul bl-appoġġ tal-Prim Ministru ġie approvat bħala kandidat għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew għal Saliba. Inqabad f'paniku kbir u f'dan l-istess paniku blaġla biex jara kif se jżomm ismu fl-aħbarijiet spiċċa welled gidba kbira fil-konfront tal-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola. Kollox jindika li fid-dadija tal-mument għal Saliba qabad il-mowbajl u mar live fuq Facebook u nfex f'tajjir kontra Roberta Metsola, kontra il-Parlament Ewropew li hu membru tiegħu u kontra il-medja indipendenti. Dan kollu għaliex Roberta Metsola bħala rappreżentanti tal-poplu Malti Wawġi tkellmet dwar is-sitwazzjoni xejn feliċi fl-Università u fl-Emkast. U għaliex il-medja indipendenti rrapurtat dak li qalet Metsola, Aġus Saliba ħareġ f'attak fuq il-medja fuq il-Parlament Ewropew u fuq il-President Metsola. Iżda Aġus Saliba spiċċa gideb meta qal li Roberta Metsola b'xi mod influenzat ir-rapportaġġ tal-medja indipendenti. Fil-fatt kienu Lavin Malta stess li f'artiklu gidbu lil Aġus Saliba u qalu li ħadd ma jindaħlilhom f'xogħolhom. Tant li anke dwar dak li jgħid Aġus Saliba kidbu kemm il-darba. Anke l-Uffiċċju tal-Parlament Ewropew f'Malta ħares qarrija biex jiġħad dak li allega Aġus Saliba. Din l-aħħar gidba tikxef is-sitwazzjoni li l-Partit Laburista jinsab fiha. Roberta Bella f'paniku bla kontroll waqt li Alexa Saliba u Steve Lul jinsabu fi ġlieda kbira bejniethom għal-voti.